Albanese tressa l-qorti akkużati li kellu x'jaqsam mal-hold-up illi kien sar fuq ġojellerija fl-2017. Bektax Muka ta' 27 sena spiċċa arrestat wara li tteħdulu testijiet ta' DNA u li skont il-prosekuzzjoni dawn irriżultaw fil-pożittiv. Muka diġà kien arrestat fuq reat ieħor meta kien daħal f'naħa ristretta tal-Aeroport Barma. Waqt il-hold-up fuq Diamonds International illi kien seħħ fil-5 ta' Ottubru ta' sentejn ilu kienu nsterqu madwar 333,000 euro. Muka Daniel ġi mixli wkoll b'din is-serqa. Id-difiża qalet illi Bektax Muka mhux ħati tal-akkużi miġuba kontrih iżda ma saret l-ebda talba min-naħa tagħha l-ħelsi mill-arrest. L-Albanis inżamm arrestat. Raġel mill-Kroazja ġie kundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal sena u multat 4,000 euro wara li ammetta li ħebb u rreżista lill-uffiċjal tal-Pulizija meta rrifjuta illi juri il-karta tal-identità tiegħu. L-inċident seħħ nhar it-tnejn għal ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar fil-Marsa meta Borjov Stankovic ta' 32 sena twaqqaf mill-Pulizija meta dawn talbuh il-karta tal-identità. Dak il-ħin il-Kroat sar vjolenti u ħebb għal żewġ uffiċjali tal-Pulizija u ferihom ħafif. Raġel ta' 47 sena minn Ħallija ntbagħat 9 xhur ħabs wara li nstabħati li kommetta qatt ta' serqiet fosthom ta' kartiera li kien fiha debit cards u li minna huwa ġibet flus kontanti. Huwa nstabħati wkoll ta' diversi attentati ta' serq li ma serqiet ma ġewx eżegwiti minħabba xi ħaġa aċċidentali u indipendenti mill-volontà tiegħu. Il-provi essenzjali il waslu lil Christopher Sammut tal-ħtija kienu l-kameras ta' CCTV fejn dawn dejjem urew il-preżenza tiegħu meta sar is-serq jew l-attentat ta' serq. Sammut li għandu kondotta ikkulurita bil-maġġoranza tar-reati jkunu fuq serq instab ħati ta' diversi akkużi li kellu iżda ma nstabx ħati ta' frodi.